L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qegħdin f'din il-ġimgħa li aħna isuha bħala jum wieħed. Infatti fit-talb tal-Knisja nibqgħu ngħidu dan hu l-jum li għamel il-mulejt. Mintijiem li fil-liturġija fit-talb tal-Knisja huwa meqjus bħala ħattilejt, jum wieħed li wassal minn ħattilejt sa il-ħadd tal-ħnina divina. Qegħdin ukoll fin-novena tal-ħnina divina niftakru f'dik it-talba qasira u sabiħa. Ħnina divina, jiena nafda fik, jiena nafda fik. Hekk nagħmlu fil-Britanni l-Quddisa f'dan it-tlieta fl-ottava, din 8 tiem li huma jum wieħed tal-għajt. U nitolbu ħafna ukoll għal-paċi fid-dinja. Bħallum il-Papa l-Qaddis Ġwanni 23 kien promulga dokumenti importanti dwar il-paċi fid-dinja, Pacem in Terris. U ninaqdu mal-Qdusija tiegħu l-Papa Franġisku u nitolbu ħafna għal-paċi fid-dinja. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubit tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti salvajtna bil-misteru tal-għajt, wettaq li l-poplu tiegħek f'dan id-don qaddis biex issa li kiseb ħelsien sħiħ iħabbrek għal dik il-għena tas-sema li t-tama tiegħu qiegħda tferħu fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50, Pietru qal lin-nies tal-Ludija: ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu il-Mulej u l-Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: L-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubitkom. U intom tirċevu d-don tal-Ispiritu Santu. Għax il-wegħda qiegħda għalikom u għal ulidkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-Mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom ix-xhieda u wissihom billi qalilhom: Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ngħidu tal-mulej mimlija l-art. Sewwa l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħlisilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik hi it-tama tagħna. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Sekwenza. Ħajjolu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għejd għax feda l-ħaruf in-naġġ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu raġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdilna, Marija, ħabbrilna, fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu lil xoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Il-xoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemmnu li llum Kristu xoxta tassew mill-imwiet. Int mela, Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u netennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libsin l-abjad bil-qiegħda wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula Mara, għalfejn qiegħda tibki? Iwieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qiegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Li ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu Sinjur, jekk ħadtu inti minn hawn għajdli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha Marjam. Idaret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-Missier, imma mur għand ħuti u għajdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar. Rajt lil-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnattfu minnu biedna. F'din il-ġimgħa li hija jum wieħed aħna naqraw is-siltiet kollha mill-Vanġeli li jitkellmu propju f'dan l-ewwel jum dwar l-esperjenza ta' ħadd il-għajt. Illum niltaqgħu ma' protagonista importanti Marija ta' Magdala, dik li kienet f'riġlejn is-salib ta' Ġesu u hija wkoll tmur fil-bidu tal-jum il-ġdid tal-ewwel jum tal-ġimgħa propju maż-żernieq biex
tipprova tqim il-katavru ta' Ġesu, tidilku u tippreparaħ propju kif ma setgħux jagħmlu lejlet is-sibt il-ġimgħa fil-għaxija. Nafu li n-nisa twajbin, inkluża Marja ta' Magdala, sabu il-ġebla li kienet tagħti l-qabar imgerba u l-qabar vojt. U Marja ta' Magdala li qed tfittex katavru tibki li ma tistax issib il-katavru ta' Ġesu. U din domanda li du nagħmlu aħna l-aħwa. Meta infittxu l-Ġesu? X'qed infittxu? Il-Ġesu ħaj jew katavru? Aħna ħafna drabi marbutin b'affarijiet mejta li ma jtinix ħajja. U minn għalina qegħdin infittxu lil Ġesu, anzi nixtiequ li nagħtuh qima. Neżaminaw lil nfusna. Forsi lil Ġesu nittrattawh bis-superstizzjoni bħala xi ħadd li tixellu xema u jaqdik tagħmillu wegħda u jagħtik li tixtieq. Jew inkella Ġesu huwa sempliċement l-istatwi, l-kwadri. Mhumiex Ġesu ħaj, huma xi ħaġa li tfakkarna fih. Ejjew nitolbu din il-grazzja li aħna ma nfittux il-katavri meta nfittxu l-Ġesu, imma l-esperjenza tiegħu ħaj. Xi ħaġa oħra sabiħa li ndunaw hija li Marja ta' Magdala li kienet tafu mill-qrib ma tarfux mal-ewwel min jaf kemm il-darba jiġri hekk fil-ħajja tagħna. Il-mulejt ikun qed ikellimna anke permezz ta' ħaddieħor, permezz taċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna. Dak kollu li jgħaddi minna u aħna ma narfux il-voċi tiegħu. Marja ta' Magdala tara fil-Ġesu meta jsejħilha b'isimha. Jgħidilha li l-missjoni tagħha hija li tmur kemm jista' jkun malajr għand id-dixxipli tiegħu u bil-kliem li jgħidilha twassal jiddikjara li hemm il-maħfra, hemm ir-rikonċiljazzjoni, hemm l-għaqda bejn Alla u l-bniedem. Dak li ħassar Adam bid-dnub tiegħu, Adam il-ġdid jirrikonċilja, iġeddet. Għaliex? Għaliex jgħidilha mur għand ħuti, interessanti li jgħidilha ħuti, u jgħidilhom li se nitlaq għand missieri u missierkom. Mela flejt ta' Ġesu isseħħ dik it-talba li għallimna lill-Alla meta nindirizzaw naħsbu fih ngħidulu missierna. U hekk qed jgħidilha għajdilhom lil-ħuti li jiena se nitlant missieri u missierkom. Ma jgħidx missierna għax hu iben naturali ta' Alla fid-divinità. Aħna ulied adottivi ta' Alla, magħżula minnu. Maħniex Allat. Kultant naħsbu li aħna Allat, imma maħniex. U vera meta naħsbu li aħna Allat, inkunu tassew maħniex kif ngħidu bil-Malti. Imma xorta ulied ma jgħidx missierna, missieri u missierkom. Għaliex għalkemm ulied b'mod differenti, mulied. U meta għallimna nitolbu missierna. Alla tiegħi u Alla tagħkom. Ovvjament, Alla l-missieri mhux Alla ta' Ġesu bħalma u Alla lina xuha li ben ta' Alla magħmul bniedem. Għalina imma Alla huwa l-missier li jħobbna u aħna rikonċiljati miegħu. Rajt lil mulej. Kemm ħaġa sabiħa li aħna nkunu nistgħu ngħidu hekk bid-dawl u bl-għajnejn tal-fidi. Dan l-anniversarju importanti tad-dokument ta' San Ġwanni 23, paċi minn terris il-paċi fid-dinja, ejjew nitolbu skont l-intenzjoni tal-qdusija tiegħu l-Papa Franġisku għal paċi fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'din in-novena tal-ħlina divina jew nitolbu li aħna jkollna l-grazzja nafdaw dejjem fil-ħnina ta' ħnina divina jiena nafda fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hija
fġieħ il-passjoni ħarxa tas-Sinur tagħna Ġesu Kristu u l-qawmin glorjuż tiegħu mill-imwiet kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem u timlina bil-faraġ tal-grazzja u l-paċi tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu, għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmilek. Għatina l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalat u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibin tas-salbna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qamna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbuk tilqana un qudiemek biex naqluk.
U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilla nies jqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox intajt lil familja tiegħek il-grazzja kollha tal-ma'mudija. Għati widen għat-talb tagħna u għamel li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jistoqilna lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Nroddu ħajli l-Alla, alleluja, alleluja. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. F'dawn il-jiem tal-ottava tal-għajt nitolbu il-misteri tal-glorja u llum noffru dan ir-rużarju għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru min tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru min tal-glorja meta sitna Marija ġin korunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li intu fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisom Malla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddifuhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btagħna. Missier eternalla, Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba,
Itlob għalina. Warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mlista minaj l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikir Arkanġlu. San Mikir Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li jepitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu,
imbirek id-dem aziz tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.